L-Awtorità Maltija, Servizzi Finanzjarji l-MFSA ħatret lil-KPMG Malta biex tieħu f'idea l-assi ta' Falcon Funds sikav il-fond li tiegħu Tonio Fenech huwa direttur u li spiċċa f'nofs kontroversja u investigazzjoni kriminali fl-Isvezja. Fis-sqarrija l-MFSA qalet li ilha tinvestiga dan il-fond minn Diċembru 2015 u f'Settembru li għadda diġa ħarġet żewġ direttivi. Issa bis-saħħa li tagħtiha l-liġi l-MFSA qalet li l-KPMG trid tieħu f'idea il-fond bilan li tissalvagwardja l-interess tal-investituri u biex tassumi l-kontroll tan-negozju marbut mal-iskema. Intqal li l-KPMG jridu jirrapportaw perjodikament lill-MFSA u persuni rilevanti oħra. U l-MFSA setet tagħti direzzjonijiet oħra. L-awtorità għamlet taċara li din il-miżura tittieħed wara investigazzjoni twila u li se tibqa' fis-seħħ sakemm l-MFSA ma tindikax mod ieħor. Id-deputat Nazzjonalista u eks-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech huwa wieħed mid-diretturi ta' dan il-fond li kien investigat ukoll mill-Aġenzija għall-Pensjonijiet fl-Iżvezja. Bid-deċiżjoni tal-MFSA tliet diretturi tal-fond treħħitilhom is-saħħa kollha li issa għaddiet għand l-awdituri maħtura mill-MFSA. Dan il-fond tilaħħa iktar minn 200 miljun euro u fih it-tfaddil mill-pensjonijiet ta' ħafna anzjani. Tfaddil li huwa allegat li għadda ġol l-fond b'mod frodolenti. Tonio Fenech dejjem iddefenda l-pożizzjoni tiegħu u meta l-każ kien tqajjem fl-Iżvezja kien qal li l-awtoritajiet Żvediżi għandhom aġenda kontra Malta. Iżda issa anke l-awtoritajiet Maltin qed jieħdu l-passi.